tal-Missier u tal-Ibn tal-Ispiritu Santu. Amen. Mulej Ġesu, aħna sejrin nibdew ngħixu din il-ġimgħa mqassa li twassalna għaċ-ċelebrazzjoni tal-passjoni tal-mewt u tal-qawmien glorjuż tiegħek minn bejn l-imwiet. Nitolbok tibgħat il-qawwa tal-Ispiritu Qaddis tiegħek fuqna b'mod partikulari f'dan iż-żmien biex dawn il-ġrajiet ta' mħabba ngħixuhom bil-qawwa u bl-għajnuna tal-kelma qaddisa tiegħek. Ħatkun il-kelma tiegħek li tmexxina f'dawn il-ġranet, ħatkun il-kelma tiegħek illi ddawwalna u li tenna niċċelebraw minn qalbna il-ġrajiet ta' mħabbtek għalina. Ibgħat il-qawwa tal-Ispiritu tiegħek aħna u nitolbu flimkien it-talba li għallimtna int stess mulej. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sama hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġri iżda ħlisna mid-demi. Marija, Omm il-kelma t'Alla, itlob għalina. L-isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nsellem minn qalbi lilkom li sejrin issegwu dawn ir-riflessjonijiet li sejrin intellgħu matul kull ġurnata ta' din il-ġimgħa mqassa. Illum huwa ħadd il-palm u jekk Alla jrid sejrin intellgħu riflessjoni xkejkna kull jum sal-festa kbira tal-Eid sa nhar il-Ħadd il-Eid 12 ta' April. Jien Patri Marcello Girlando għalhekk insellmilkom minn qalbi u nirringrazzjakom tal-li sejrin tiftħu qalbkom għall-kelma t'Alla matul dawn il-ġranet qaddisa. Illum qed niċċelebraw ħadd il-palm, id-dħul trionfali tal-mulej tagħna Ġesu Kristu fil-belt il-qaddisa ta' Ġerusalemm. Ovvjament fil-memorja tiegħi l-ewwel ma jiġi huma dawk is-snin li fihom jiena għext Ġerusalemm u nhar ħadd il-palm anki jien bħal kulħadd kont nieħu sehem fil-proċessjoni sabiħa, solenni, trionfali illi konna nagħmlu mis-santwarju xkejken ta' Betfaġe sal-pjazza ta' quddiem il-Bażilika ta' Sant'Anna, il-post li fakkarna wkoll fit-twelid tal-Verġni Mbierka. Ma nafx jekk tafux imma f'Ġerusalemm huma tnejn il-manifestazzjonijiet solenni reliġjużi insara illi jsiru ta' kull sena. Għandna ħadd il-palm organizzata mill-Knisja Kattolika u mill-Kustodja Franġiskana tal-Arti Mqazza li fiha jieħu sehem kulħadd. Insara Kattoliċi, Ortodossi, Musulmani wkoll li jiġu jaraw dik il-proċessjoni trionfali il għaliex għaliha jiġu l-scouts, it-tfal, il-familji minn ħafna bliet u l-ħula tal-Arti Mqazza. U mbagħad fis-sajf, fil-qalba tas-sajf l-Ortodossi, l-Knisja Griega Ortodossa torganizza l-proċessjoni kbira li tfakkar l-assunzjoni ta' Marija bir-Roħ u bil-ġisem. Dawn huma żewġ manifestazzjonijiet reliġjużi kbar insara li jsiru Ġerusalemm. Illum infakru dik ta' ħadd il-palm. Kulħadd jinġabar bil-palm u bil-wera taż-żebbuġ f'idejh, b'kant u talb u minn Betfaġe nitilgħu u ninżlu l-għolja taż-żebbuġ naqsmu il-wied ta' Kidron u nitilgħu lejn il-belt il-qadima ta' Ġerusalemm ngħaddu minn dak il-bieb illi jissejjaħ il-bieb ta' San Stefnu jew inkella l-bieb ta' Sittna Marija u hemmhekk nidħlu kif diġà għedt tal-Bażilika ta' Sant'Anna biex nagħlqu din il-manifestazzjoni trionfali ta' Ġesu li jidħol f'Ġerusalemm fost il-kant u l-ajjat tan-nies u tat-tfal u fost it-tixjir anki tal-palm u tal-weraq taż-żebbuġ. Ekk għal din ir-riflessjoni nixtieq illi jakkumpanjana San Mark bis-silta illi fiha jirrakkonta
id-daħla messjanika ta' Ġesu f'Ġerusalemm. Għal min għandu l-iskrittura mqarsa jista' jsegwi qegħdin fil-Vanġelu skont San Mark il-kapitlu 11 minn vers 1 sa vers 11. Isimgħu ftit San Mark kif jirrakkonta b'mod ħaj din id-daħla ta' Ġesu f'Ġerusalemm. X'inwasslu qrib Ġerusalemm quddiem Betfaġe u Betanja ħdejn l-għolja taż-Żebbuġ. Bat-tnejn mid-dixxipli tiegħu qalilhom morru fir-raħal li hemm bis-switkom u kif taslu hemmhekk issibu felu marbut li ħadd qatt għadu ma rikeb fuqu. Ħolluh u ġibuh. Jekk xi ħadd jistaqsikom dan kif qegħdin tagħmluh għejdulu il-mulej jeħtieġu u malajr jerġa' jibagħtu hawn. Marru u sabu felu marbut ħdejn bieb barra fit-triq u ħallewh. Xi wħud minn dawk li kienu hemm qalulhom x'intom tolluh tagħmlu dak il-felu. Huma weġbuhom kif kien qalilhom Ġesu u dawk ħallewhom jagħmlu. Ħadu l-felu lil Ġesu, qiegħdu l-imnatar tagħhom fuq il-felu u Ġesu rikeb fuqu. U bosta nies firxu fit-triq l-imnatar tagħhom u oħrajn xi frijej ħodor li kienu qatgħu mill-għelieqi. U kemm dawk li kienu mixja quddiem u kemm dawk li kienu mixja wara bdew jgħidu Ożanna, imbierek minn ġej, f'isem il-mulej, imbierek assaltna li ġejja ta' David missierna. Ożanna fl-ogħla tas-smawiet. Daħal Ġerusalemm u baqa' sejjer fit-Tempju. Ta' ħarsa madwaru u mbagħad billi kien ġa sar il-ħin ħareġ biex imur Betanja ma' 12. Ekku din hija l-kelma tal-mulej li jagħtilna San Mark u din is-sena minħabba s-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu fiha ikollna bilfors niċċelebraw dawn il-funzjonijiet tant sbieħ fid-djarna imma l-aktar u din hija l-barka fid-dawl tal-kelma tagħna mhux għax is-soltu ma niċċelebrawhomx fid-dawl tal-kelma tagħna ma forsi din is-sena ekku minħabba din is-sitwazzjoni mwera u diffiċli li d-dinja qed tgħaddi minnha konna ta' bilfors ekku ngħixuhom f'qalbna fil-familji tagħna imma bl-għajnuna sabiħa tal-kelma ta' Alla. Biex nifhmu xi ftit aktar din is-silta u nħalluha iddawwal il-ħajja tagħna f'dan il-mument preċiż li qed ngħixu. Naħseb kieku sewwa niftakru x'jiġri qabel u x'jiġri wara. L-istudjużi tal-Bibja kieku jgħidulna nifhmu t-test aħjar jekk nifhmu il-kuntest aktar wiesa' tiegħu. Ħammorru dritt tal-punt. Għandna żewġ siltiet qabel din il-ġrajja. Waħda li hija splużjoni ta' fidi u l-oħra ġrajja simbolika tas-siġra tat-tin mingħajr frott illi issir espressjoni tan-nuqqas ta' fidi. Mela fidi u nuqqas ta' fidi. X'jiġri qabel Ġesu jgħaddi minn Ġeriko? Għal ftit it-tifkiriet u l-memorji evanġeliċi f'moħħkom u f'qalbkom. Ġesu jgħaddi minn Ġeriko qabel ma jitla' Ġerusalemm, ħafna nies ħarġu biex jaraw kien hemm ħafna li kienu qed jimxu miegħu lejn Ġerusalemm, forsi mingħajr ma kienu jafu li Ġesu kien sejjer Ġerusalemm biex jingħata għalina bil-passjoni u l-mewt tiegħu. Ekku, propju f'dik il-folla kbira, storbjuża probabbilment madwar Ġesu, mimlija kurżità mhux neċessarjament fidi, kien hemm tinstema' karba u għajta
ta' fidi. Kienet l-għajta u l-karma ta' fidi ta' Bartimew bin Timew, tiftakruh? L-ama bil-qiegħda mal-ġenb ta' triq illi kien sema li kien għaddej Ġesu. Kien għaddej Ġesu. Il-fatt li kien għaddej diġà tqanqal fih il-fidi. Kien sema li Ġesu kellu l-qawwa li jfejjaħ. Kien tat dawl anki lill-lomja u li kien għami ir-raġuna kif kien ikanta Elvis Presley, "It's now or never." U jgħajjat mill-qiegħ ta' qalbu, Ġesu bin David ikollok ħnina minni. Tindunaw anki mit-titlu li jagħti lil Ġesu illi dan Bartimew qisu bħal dommu kien diġà jemmen li Ġesu kien il-Messija li kellu jiġi mid-dar ta' David u anki jekk isiktuh għax kien qisu l-għajta tiegħu kienet pesma milli jidher dejqet il-midnejn tan-nies. Xorta b'fidi qawwija Bartimew jerġa' jgħajjat, "Ġesu bin David ikollok ħnina minni." Aħna nafu li Ġesu jisma' kull għajta, kull talba li ssir bil-fidi, jitlob illi Bartimew jiġi ħdeh u dak id-dialogu qasir, xi tridni nagħmillek? Li nara Mgħallem, mur il-fidi tiegħek fejqitek. Dik hija l-ġrajja illi tiġi qabel id-dħul trijumfali id-daħla messjanika ta' Ġesu Ġerusalem. Li għandna ġrajja ta' fidi. Ġrajja ta' fidi. Illi isa tkompli allura f'dan il-pellegrinaġġ mimlikant u trijumfali ta' Ġesu meqjus dak il-mument bħala l-Messija. Ekku kull ma jikteb San Mark għandu toma messjanika, jiġifieri għandna l-fidi tan-nies, forsi mhux il-fidi tan-nies ta' Ġerusalem, però il-fidi tan-nies li kienu qed jikkumpanjawh illi Ġesu kien dieħel Ġerusalem bħala l-Messija. Fejn qegħdin? Ġesu jitlaq minn Betfage qrib Betanja. Betfage huwa l-post fejn beda din il-mixja, imma interessanti illi l-kelma ta' dan ir-raħal xkejken Betfage hija marbuta mas-silta li tiġi wara. Ġesu li ma jsibx frott fit-tina, ġrajja li ssir simbolu tan-nies ta' Ġerusalem illi ma kellhomx il-frott tal-fidi, irrifjutaw lil Ġesu ftit ġranet wara saħansitra in-nies ta' Ġerusalem għajtu salbu. Salbu, l-kelma Betfage tfisser il-post tat-tina li ma tagħmilx frott. Anki l-kelma Betanja għandha simbolizmu sabiħ, tfisser id-dar tal-fqir. Min kien dan il-fqir? Ma nafux. Ma interessanti li ftit ġranet qabel il-Passjoni Ġesu jgħaddi minn Betanja u li ftaqar biex lilna isalvana. Ftaqar bil-misteru tal-inkarnazzjoni, jiftaqar sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib kif ikanta San Pawl fl-ittra lil Filippi. Ġesu li jiftaqar, jgħid Pawlu fl-ittra lil Korintinu li kien għani ftaqar biex permezz tal-faqar tiegħu nistgħu aħna. Mela Ġesu minn Betfage, il-post tan-nuqqas ta' fidi tan-nies ta' Ġerusalem, minn Betanja u li sar il-fqir per eċċellenza. Ġesu jibda din il-mixja lejn Ġerusalem. Id-dettalji kollha illi isemmi San Mark u anki San Luqa u San Mattew kollha għandhom toma messjanika kif diġà qed, toma li juru illi n-nies li kienu qed jimxu ma' Ġesu barra anki l-għarfien ta' Ġesu nnifsu kollha jindikaw illi dan Ġesu ta' Nazaret
huwa verament il-Messija. Pereżempju, d-dettall tal-felu. Morru issibu felu marbut li ħadd qatt ma rikeb fuqu. Mela felu qaddis, felu li kellu jiġi użat biss għal sultan li jidħol fil-belt tiegħu biex jieħu possess. Skużawni, biex jieħu possess tagħha. Ħolluh u ġibuh. U meta Ġesu jgħidilhom jekk xi ħadd isaqsikom għaliex jgħidulu il-mulej jeħtieġu, is-Sinjur jeħtieġu, anki hawnhekk San Mark li ma tantx juża it-titlu il-mulej hawnhekk jużah biex juri li verament Ġesu kien konxju illi hu kellu jkun il-Messija imwiet, il-Messija bin David. Ovvjament imbagħad anki d-deskrizzjoni illi jagħtina San Mark ta' din il-proċessjoni mimlija kant u ferħ. Id-dixxipli li qiegħdu l-imnatar kemm fuq il-ħfelu, in-nies li qiegħdu l-imnatar mal-art, ekku, dan huwa sultan, dan huwa raġel qaddis magħżul biex isaltan, forsi ftit kienu jafu li s-saltna tiegħu ma kienx ta' din id-dinja, u mbagħad anki l-għajta, it-tixjir tal-frijej ħodor, għandna eku tal-festa tat-Tinet illi kienu jiċċelebraw il-lut fejn kienu jxejru l-palm u l-frijej ħodor, anki btama illi jxejruhom meta jerġa' jiġi il-Messija, u anki l-għajta. Ożanna, imbirek min ġej, fisem il-mulej, imbirka s-saltna li ġejja ta' David missierna. Ożanna, fl-ola tas-smewiet. Ekku riferiment għal David missierna li minn nislu kellu joħroġ il-Messija. Anki l-għajta Ożanna per se din kienet talba għall-għajnuna, karba għall-għajnuna, enni mulej jekk kienet fisser, imma li biż-żmien saret għajta ta' ferħ. Għajta lill-Alla illi kellu jibgħat il-fidwa tiegħu permezz tal-Messija. Kont indunaw li San Mark dawn id-dettalji ċkejknin din id-daħla ta' Ġesu f'Ġerusalemm qed jagħti dik it-toma messjanika. Dawn kollha li minn Ġeriko kienu telgħu ma' Ġesu lejn Ġerusalemm għarfuh bħala l-Messija. Interessanti li wara li San Mark mod ta' sekulu rrit jirrakkonta din id-daħla ta' Ġesu f'Ġerusalemm. Iġibina dak il-rakkont xkejken tas-siġra tat-tin li Ġesu fija ma sabx frott. Aktar il-qudiem meta l-apostli jikkummentaw fuq dan il-fatt, Ġesu jieħu l-okkażjoni biex jagħti tagħlima fuq il-fidi. Mela, id-daħla ta' Ġesu f'Ġerusalemm, il-kwadru tagħha hija il-fidi ta' Bartimew li jirċievi il-fejqan u nuqqas ta' fidi. Illi tagħha is-siġra tat-tin mingħajr frott hija espressjoni. Ovvjament San Mark dan ma jagħmlux b'kombinazzjoni. Iridna nħarsu lejn Ġesu, Ġesu li jidħol b'mod daqshekk trionfali fil-belt ta' Ġerusalemm, u San Mark jixtieq jiftħilna qalbna għall-verità li Ġesu huwa l-Messija imwiet lil David u lil nislu. Ġesu huwa verament bin David il-Messija mwiet mhux biss lill-poplu il-magħżul imma l-Messija Salvatur imwiet lill-bnedmin kollha. Tispikka allura il-fidi ta' dawk li kienu qed jimxu ma' Ġesu saħansitra tfal illi lil Ġesu bil-mod tagħhom, bil-fagħ tagħhom, bil-kant tagħhom jilqgħuh bħala l-Messija, mill-banda l-oħra tispikka l-qalbi issa ta' Ġerusalemm, tan-nies ta' Ġerusalemm, illi mhux talli ma tilqax lil Ġesu bħala l-Messija,
Imma ftit ġranet wara bħalma nafu fir-rakkonti tal-Passjoni kellhom ikunu in-nies ta' Ġerusalemm l-elit reliġjuż u ħafna nies illi ġew imsaħħrin mill-qassisin il-kbar u sħabhom illi jgħidu mhux Osanna lil bin David, ma kellhom jgħidu salbu quddiem il-Gvernatur Ruman Ponzju Pilatu. Ħanħallu din il-kelma ddawwal dawn il-ġranet tagħna. Ekku, aħna li nemmnu f'Ġesu, aħna li ġejna magħmda fl-isem ta' Ġesu, aħna li aħna dixxipli ta' Ġesu. Kemm nemmnu li Ġesu jista' jsalvana, jista' jdawwal din it-tbatija tagħna f'dawn il-ġranet verament. Hemm dejjem ir-riskju li niddubitaw il-qawwa ta' Ġesu, imma forsi hemm ir-riskju kbir li niġu mġarba u niddubitaw il-preżenza glorjuża ta' Ġesu anki f'dawn il-ġranet diffiċli u wera, anki f'dawn il-mumenti għal ħafna familji ta' tbatija. Forsi quddiem din il-ġrajja ta' ħadd il-palma nsaqsu lil nfusna. Il-fidi tiegħi qed tissaħħaħ dawn il-ġranet f'Ġesu, Messija, Feddej, Salvatur, kapaċi li jfejja n-nuqqas ta' fidi tagħna. Ftakru fil-fidi ta' Bartimew li sservi ta' introduzzjoni għad-daħla ta' Ġesu f'Ġerusalem. Ġesu bin David, ikollok ħnina minni. Jew man-nies ta' Ġerusalem qalbi birda, qalbi kesħet, tajt qalbi mill-ħnina infinita talla, tajt qalbi mill-preżenza ta' Ġesu Feddej anki f'dawn iċ-ċirkustanzi diffiċli u partikolari. Ejjew nilqgħu lil Ġesu, Osanna lil bin David, imbirek min ġej fisem il-mulej, imbirek min ġej fisem il-mulej, imbirek is-salbna li ġejja ta' David missierna, Osanna fl-ogħla tas-smewiet. Talba tagħna fl-aħħar ikun dawlin din il-ġrajja tant sabiħa ta' ħadd il-panija mulej kattar fina il-fidi. Anzi, nagħmlu tagħna f'mumenti ta' nuqqas ta' fidi u ta' tiġrib l-għajta ta' Bartimew, Ġesu bin David, ikollok ħnina minna. Nagħmlu tagħna l-għajta tal-poplu u tat-tfal. Osanna imbirek min ġej f'isem il-mulej. Insellilkom.